li isma talba tijaj, għatini widen li tolbok bil-ħnina, ġibni minħabba l-fedelta u l-ġustizja tijek. Għallimni namel ir-rida tijek għax inta Alla tijak, u fik in-nittama, għax inti l-ken tijak, u ruħi bil-għaxħalik. Tikkondannax mulej, għax ebda bniedem hu ġust qudiemek, għax l-għadu għamel għalija, tefani taħt riġlek. Fidlhom xeħedni namar, bħal min imut għal dejjem, ruħi tinfena minn ġewwa, qalbi titnieħed ġewwa fija. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inta Alla tijak, u fik in-nittama, għax inti l-ken tijak, u ruħi bil-għaxħalik. Sister Teresa, insellem lilek li qiegħda magħna għal programm ieħor. Tħallux qalbkom titħawwat. Il-paċi miegħek. Insejħu fostna it-Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija, illum nixtieq inlaqqakom ma' personaġġ ġdid, personaġġ bibliku oħra. Se nlaqqakom ma' Susanna, mara sabiħa u tibża mill-mulej. L-isem ta' Susanna jiġbor fih dawk il-kwalitajiet li jservu ta' xempju dwar il-fedeltà ta' mara lejn żewġha. Il-prova li għaddiet minna Susanna tant kienet minsuġa tajjeb kif sejrin naraw li bil-għajnuna t'Alla biss waħdu setet tiġi maħlula. Ekku hija storja li fiha hemm talima ċara li l-innoċenza fl-aħħar tirbaħ fuq il-ħażen. Din l-istorja insibuha kapitlu 13 fil-ktieb ta' Daniel. Però qabel ma nitkellem fuq Susanna, xtaqt ngħid storja ħelwa qasira ta' li nsiba ferm importanti għal ħajjitna. Ekku, naħseb li huwa erf kbir jekk aħna propju nidħlu f'din il-mentalità ekku, dan il-erf li ser jidher f'din l-istorja. Kien hemm wieħed raġel qed jivvjaġġa u ltaqa' ma' bidwi u saqsih, x'temm taħseb li se jkollna għada? Il-bidwi fil-pront wieġeb, it-temp li nħobb jien. Int fejn taf li se jkollna t-temp li tħobb inti kull waħda? Il-bidwi qallu, isma' mister, jien skoprejt li fil-ħajja mhux dejjem tista' takkwista dak li tixtieq. Allura jien tallimt bl-esperjenza tiegħi li nikkuntenta u nħobb dak kollu li jiġi, ikun kif ikun. Allura kompla jgħidlu, jien ninsab żgur li se jkollna t-temp li nħobb jien, għax jiġi kif jiġi, jiena nħobbu diġà. Fimna eżis semmija, erf kbir li jurina li il-ferħ mhux qiegħed li l-affarijiet jiġuni dejjem kif irrid. Allura tajjeb li jiena nitgħallem bħal dan il-bidwi li nħobb l-affarijiet li jiġuni jiġu kif jiġu. Iva jeħtieġ nitgħallem, inħobb kull ġrajja tkun kif tkun, nitgħallem inħobb dak li qed jiġrili fil-ħajja tiegħi. Tajjeb nindunaw li l-avvenimenti il-ġrajiet fihom infushom huma newtrali. Kemm tgħaddi mill-eżami, kemm teħel mill-eżami, kemm saħħa, kemm mard, fihom infushom huma newtrali. Id-differenza qiegħda però fil-mod kif jien nirreaġixxi għal dawn l-avvenimenti. X'nuċċali nilbes jien biex inħares lejn dawn il-ġrajiet? Għax il-mod kif jiena nħares lejn dawn il-ġrajiet li jipprovoka dwejjaq, jew li jipprovoka ferħ? Ekku, din l-ewwel ħaġa li xtaqt ngħidilkom ħassejt li hija importanti ħafna anke f'din is-sitwazzjoni li aħna qegħdin ngħixu fiha preżentement. Tinsewx, il-kuntentizza jew l-iskuntentizza qiegħda fil-mod kif jiena nilqa' dawn l-avvenimenti, mhux fl-avvenimenti infushom. Kieku tafu eżis semmija, is-sliem u l-ferħ li tħoss meta taraf mhux biss taċċetta dak li jiġik imma li
titgħallem tapprezza u atteġġjament interjuri. Nittama li l-mulej iġalkom idduqu jiġifieri s-sens, il-gost hekk ta' kull ġurnata li tiġi qudiemna. Ejdlu spiss mulej, għatini dan ir-rigal tal-mistrieħ, ir-rigal li nitgħallem napprezza, inħares madwari u nara li tassew inti tajjeb, li inti miegħi li qed tagħmel l-affarijiet kollha tajba. Li jiena tassew ma jonqosni assolutament xejn. Għax kieku joqsok xi ħaġa u Alla ma jtielekx, Alla ma jkunx Alla. Tinsewix din, jekk inti joqsok xi ħaġa u Alla lilek ma jtielekx, Alla ma jkunx Alla dak li jħobbok. Allura huwa fatt li inti bħalissa ma jonqsok assolutament xejn, anke jekk inti bħalissa tinsab marita ġo soddata. Ekku meħtieġ għalih li issa inti tkun fis-sodda. Kieku int kien joqsok xi ħaġa oħra flok tkun fis-sodda, Alla kien jagħtielek, Alla huwa mħabba. Ekku issa ħanaraw daqsxejn din il-figura ta' Susanna. Susanna hija mara interessanti ħafna. Hija mara li għarfet tistrieħ fuqu anke jekk il-ħajja f'ċertu mument kienet kattiva magħha skont ċerta loġika umana. L-istorja tagħha nsibuha kif qedtilkom fil-ktieb ta' Daniel. Dan il-ktieb inkiteb 200 sena biss qabel il-miġja ta' Ġesu Kristu. Inkiteb fi żmien il-persekuzzjoni. Hekk jidher li din it-tip ta' kitba nkitbet biex tħeġġeġ it-tama, biex issaħħaħ il-fidi fin-nies. U prattikament dak li jrid jgħid dan il-ktieb ta' Daniel jista' jinġabar f'sentenza waħda li l-istorja imexxija Alla u ħadd iktar. Tista' tkun sitwazzjoni ta' persekuzzjoni, ta' tbatija, ta' mart. Allura l-kittib joħroġ b'din l-idea li l-istorja ma jmexxijiex l-ebda ministru, imma jmexxija Alla. Anki l-istorja umana, aħna nafu lejn xiex mixjin fil-fatt, aħna mexxin eżis semmija lejn l-iskatoloġija, fejn Ġesu Kristu se jieħu kollox taħt idejh. Susanna xi tfisser din il-personaġġ hekk forte kif sejrin naraw? Il-kelma Susanna tfisser ġilju u din l-istorja inkitbet hekk fuq żewġ livelli. Hekk se nippruvaw narawhom it-tnejn. L-ewwel nett hemm il-livell ovvju li Alla huwa fidil u mhux se jwarrab f'min jafda fih. Min jafda fih qatt le mu se jitħawwad. Ekku dan hu l-ewwel livell. It-tieni livell huwa iktar profond, huwa livell simboliku li il-poplu jisalva, il-poplu li huwa simboleġġjat f'Susanna, isalva fil-qies li jibqa' fidil lejn Alla. Anki jekk Alla jibqa' siket, anki jekk il-kapijiet tiegħu jippruvaw iniżluh, bħalma jippruvaw jagħmlu dawn iż-żewġ imħalfin li se niltaqgħu magħhom f'din l-istorja. Il-poplu se jisalva fil-qies li huwa jibqa' jittama fil-mulej anki meta l-affarijiet assolutament m'hemm ebda tama għalihom. Ħanaraw daqsxejn dan il-ktieb. L-istorja ta' Susanna tinsab f'kapitlu wieħed biss ta' ġifieri. Se naqra mill-ktieb ta' Daniel kapitlu 13 versi 1 sa 5. L-ewwel parti jippreżentalna il-personaġġi. Kien hemm raġel joqgħod Babilonja jismu Jojakim. Interessanti ħafna din il-figura Jojakim, ir-raġel ta' Susanna. Dan kien raġel miżżewweġ mara jisimha Susanna jgħidilna, bint Hilkija, mara sabiħa ħafna u tibża mill-mulej. Il-ġenituri tagħha kienu nies sewwa u lil binthom rabbewa skont il-liġi ta' Mosè. Jojakim, raġel serju u tal-affari tiegħu, kien miġjub minn kulħadd. Kien raġel għani ħafna, kellu dar spazzjuża anki ġnien kbir mad-dar tiegħu. Bosta nies kienu jiġu għandu għal pariri biex hekk isibu soluzzjoni żgura għal problemi tagħhom u ssir magħhom ġustizzja. F'dik iż-sena intażlu żewġ imħalfin bil-anzjani tal-poplu. L-insertaw kienu nies mill-ar,
qalbhom imħassra fil-vizzju, imħalfin li xejn ma kien jimpurtom mill-liġi tAlla. Dan allura jfisser li nies bħal dawn ma kinux jagħmlu ġudizzju serju u sewwa. Kien għalihom li qal il-mulej, il-ħażen ħareġ minn Babel, mill-anzjani li kienu mħalfin li suppost kienu jmexxu l-poplu. Kif se naraw il-qudiem, il-jiem tal-maltemp waslu wkoll fuq id-dar ta' Twajba Jojakim u martu, għax il-ġmil ta' Susanna ġennen lil dawn ix-xjuħ tant li ġietom kilba u lebliba qawwija għal din il-mara u toħroġ il-għaġeb dawn ix-xjuħ mill-ħsieb għaddew għal-fatti. Imma qabel inkomplu l-istorja, ejjew nażaminaw ftit dawn il-personaġġi li semmejna. Hekk għandna 3 personaġġi importanti. L-ewwel nett għandna lil Jojakim, ir-raġel ta' Susanna. X'jgħidilna? Jgħidilna li kien raġel sinjur ħafna, kien raġel li kellu ġnien, dar kbira, kien raġel miġjub ħafna, però l-iktar interessanti kien li kien raġel siket. Huwa raġel li jidher fil-bidu tal-istorja u fl-aħħar tal-istorja. U propju fl-iktar momenti fejn Susanna għandha bżonnu, naraw il-qudiem, dan ir-raġel ma jidirx. Huwa r-raġel ta' Susanna. Meta Susanna propju sarilha l-ħaq u ġiet ikkundannata se joqtluha, dan Jojakim ma jidirx. Jidher imbagħad propju fl-aħħar nett tal-kapitlu meta ġiet salvata Susanna. Vers 63 jgħid: Hilkija u martu raddew ħajr lill-Alla għal bintom Susanna u hekk ukoll għamel żewġa Jojakim. Daqshekk jissemma fil-bidu u fl-aħħar. Jidher li huwa raġel misterjuż ħafna. Hekk jien naħseb eżis semmija qegħdin diġà tindunaw veru xiriet jgħid l-awtur. Iva dan l-awtur ta' din l-istorja irid jgħidilna li Jojakim huwa Alla. Huwa simbolu ta' Alla li huwa miżżewweġ ma' Susanna, li huwa miżżewweġ mal-poplu, li huwa miżżewweġ miegħek li qed tisma'. Għalhekk huwa raġel sinjur, huwa raġel gustus, huwa raġel li għandu dar spazzjuża, ġnien kbir, huwa raġel miġjub ħafna. Imma huwa raġel li ma tantx jitkellem bħal Alla tagħna. Allura meta ħafna drabi inti issib ruħek f'sitwazzjonijiet meta għandek bżonnu, issib ruħek f'sitwazzjoni fl-ilma qed tereq u donnu hemmhekk jibqa' siket, huwa ikun qed jaħdem minn taħt. Mhuwiex apparixxenti l-Alla tagħna. Alla tagħna mhuwiex Alla li jagħmel ħafna ħsejjes. Imma intom l-importanti li tibdew tidraw titalmu il-metodi ta' dan Alla. Għax inkella sadbat u immense. Għax jekk se tippretendi li se tgħix ma' Alla li se jagħmel il-ħsejjes, li lilek se jkellmek se tbati immens. U l-ħajja tiegħek se tkun diżastru. Allura intu jien iridu nibdew nitalmu ngħixu miegħu. Iva zissemmija, ngħixu ma' Alla. Ma' Alla li huwa delikat immens. Ma jemminx bil-fanfarunati, ma jemminx bl-istorbju. Jagħmel kollox mingħajr ma jidher. Jagħmel kollox jagħmel, imma mingħajr ma jidher. Alla huwa tip siket, però jaħdem. Ekku, dan huwa l-Alla li intom bil-mod il-mod tridu titalmu, tiskopru. Dan qed ngħidu għax aħna ħafna drabi irridu Alla li jagħmel ħafna ħsejjes, li jkellimna, li jfarraġna, li nħossuh, li jmellissna, li jimlilna qalbna, li nħossuh preżenti, li ma nafxiex. Ekku, kull ma nista' ngħidilkom hu li dan Alla tagħna mhuwiex hekk kif qed nistennew li jkun. Huwa mod ieħor. Jagħmel kollox, jaħdem kollox, però jintervjeni meta jrid
U meta jaqbel. Huwa jaf meta jaqbel. Huwa ħaj. U ma jidirx. Huwa preżenti. Imma assenti. Jew namlu pawsa mużikali fejn induru lejn dan Alla u impoġġu u nistrieħu fuqu f'kull mumenti ta' ħajjitna. Induru leħiva meta nħossu it-toqol tal-ħajja tafa sew fuqna, persważi li għalkemm hu siket ikun qed jaħdem favuri. Ejjew nisimgħu dan il-kliem sabiħ ta' din is-silta li jisimha We Call on Him. We call on Him when every storm clouds gather. We call on Him to light our darkest day. Why must it be that only when we're lonely and hopes are dim, we call on Him? Why don't we call on Him before we lose our way? To count our blessings and thank Him while we may. We call on Him when no one else will answer. We ask of Him a reason to go on. When our cup of joy becomes a cup of sorrow, filled to the brim, we call on Him. Why don't we call on Him before we lose our way? To count our blessings and thank Him while we may. Eżis semmija. Il-personaġġi l-oħra li huma marbuta ma' din l-istorja ta' Susanna semmejna li huma iż-żewġ imħalfin. Dawn iż-żewġ imħalfin iktar tard jiġu deskritti tajjeb ħafna. Wieħed huwa bniedem li l-iktar ħaġa serja li kien jagħmel kif jgħid vers 52-53 fil-ktieb ta' Daniel, kien bniedem dan li kien jikkundanna nies bl-ħtija. Ekku, din kienet l-iktar ħaġa serja tiegħu. U l-imħallef liħor jgħidilna vers 56 kien bniedem li ma jistax jara mara. Il-ġimiel għamek u l-passjoni ħassritlek qalbek. Issa għaliex dan importanti? Għaliex iż-żewġ imħalfin huma simbolu ta' dnub. Id-dnub min-naħa l-waħda huwa qattil. Id-dnub joqtol. Il-min joqtol? Joqtol lilek bażikament u joqtol lill-oħrajn, lil min jagħmilha miegħek. Biżżejjed tidneb ħalli mill-ewwel iddendel il-geddum. Allura inti tkun mejjed mejta. Imbagħad dawk li jagħmluha miegħek ikollhom ibatu il-konsegwenza ta' dnub tiegħek. Allura qed toqtol lill-oħrajn. Id-dnub huwa għama ma jarax. Għax id-dnub iwedek ħafna, imma ma jagħtik xejn. Huwa għama. U biex jasal għall-iskop tiegħu ma jara lil ħadd. Huwa għama id-dnub. Id-dnub eżis semmija
jurik ħaġa u jagħtik oħra. Imbagħad għandna lil Susanna. Susanna hija mara jgħidilna hawnhekk mara sabiħa. Vers 31 jgħidilna: Susanna kienet mara taħlewwa li ma bħala u tax hekk tħares leha. Susanna mini? Susanna hija inti. Hija inti kif jarak Alla naturalment, mhux kif tara lilek innifsek inti imma. Int tara lilek innifsek bħala keram, jaf kemm il-darba forsi ħares lejn il-mera u tgħidu f'xikruha u tixtieqek tkun mod ieħor. Tinsewx, Alla jarak taħlewwa li ma bħala u tax hekk tħares leha. Alla kull meta jħares lejk jitaxxaq. Dan mhux qed ngħidu jien ta', dan mhux qed tivvintaħ Sister Teresa, dan qed tgħidu l-Iskrittura ġifieri. Kull meta jara lilek Rita Anna u inti li qed tismani poġġi jismek, jitaxxaq, jgħid kemm gustuża Rita, kemm ħelwa Rita tiegħi, ekku jitaxxaq. Jieħu pjaċir dan Alla tagħna. Ekku magħmul, dan Alla mimli mħabba. Ekku, Susanna hija l-mara kif jara Alla. Mara sabiħa ħafna jgħidilna vers 31, mara miż-żewġa vers 32, u mara anki Alla jirnexxielu jara fija u jara dan fina wkoll, mara li tibża mill-mulej. U naraw vers 35, Susanna bdiet tħares lejn is-sema għax kellha tama sħiħa fil-mulej. Il-mulej jirnexxielu jara affarijiet, anki virtujiet li aħna ma narawhomx tafux, li aħna ma nafuhomx, mentri Alla ma joqgħodx jara l-qoxra ta' barra. Alla jidħol aktar fil-fond. Jiena waħda mir-raġunijiet hekk li qed nieħu gost nagħmel dawn il-programmi magħkom għax nara kemm ħafna jgħiduli dwar ix-xewqa kbira li jsiru qaddisin, xewqa ġifieri li jogħġbu lill-mulej. U dan il-mulej jarah ukoll. Anki jekk intom taqgħu tirrabjaw u tagħmlu dnubiet u ħafna miżerji oħra, però Alla jara iktar il-hemm minn din il-miżerja, minn dawn id-dnubiet. Jara li aħna nies li nibżaw minnu. Tafu xi ġifieri tibżaw minnu? Tibża minn Alla ġifieri, mhux titwerwer minn Alla ta'. Il-biża t'Alla x'inhi? Hija l-biża li titilfu bħal meta waħda tkun arusa ma' ġuvni sabiħ, gustus, simpatiku, eċċetera, u tibża li titilfu, tibża li Alla ħares qatt ma jibqax il-ġuvni tagħha. U jiena dan naħseb Alla jarah fikom eżis semmija. Naħseb kollha kemm intom għandkom din il-biża li titilfu l-Alla u jiddispjaċikom iva meta mħabba dnub titilfuh. Iva, intkom ukoll tixbu lil Susanna, għandkom il-biża li titilfu lil-mulej. Qegħdin mela f'din l-istorja meta dawn it-tliet personaġġi, Joachim, simbolu ta' Ġesu Kristu, iż-żewġ imħalfin, simbolu ta' dnub, Susanna hija inti għedna kif jarak Alla, mhux kif tara lilek innifsek, imma kif jarak Alla. Qegħdin ġewwa ġnien fil-Babilonja. Għaliex? Għaliex l-awtur irid joħroġ l-idea tal-ġnien tal-Eden. Il-ġnien huwa l-post fejn Eva waqgħet, fejn Susanna imma qatt tirbaħ. It-tentazzjoni ċediet, Eva ċediet, imma għandna lil Susanna f'din l-istorja li rebħet. Eva hija int u jien ukoll li naqgħu. Susanna hija int u jien għax anki aħna nistgħu nirbħu wkoll, inserħu moħħna. U ġewwa l-Babilonja din l-istorja sseħħ fil-post tal-eżilju. Fil-Babilonja kien hemm żmien ibes immens għall poplu Ludi. L-eżilju ħafna mill-padres tal-Knisja ixebħuh
mal-ħajja tagħna kif inhi bħalissa. Aħna wkoll jgħidulna qegħdin ġewwa l-Babilonja. Kellhom żmien iebes għaliex? Għaliex kien żmien fejn il-poplu Ludi beda jaraf li l-Allat ta' dan il-poplu barrani huma iktar qawwin minn Jahwe. L-Alla tal-popli barranin fejn kienu qegħdin jagħmlu iktar jagħtu frott huma bdew jaraw li bl-Alla tagħhom huma ħarġu telliefa, mentri l-Allat bħala Assweru u oħrajn huma Allat li kienu qed jagħtu rebħa jagħtu l-flus. Allura t-tentazzjoni tagħhom kienet lil min jaqblinna naqdu aħna, lil Jahwe li bħalissa mhux qed jagħtina rebħa, li bħalissa qiegħed jinħass il-bot, jew l-Allat li huma aktar immedjati. Bħalma jint ukoll qed tisma' ikollok it-tentazzjoni li tistaqsi lil min jaqbil li naqdi lil Jahwe li qiegħed il-bot li minn xi daqqiet ma nħossux, jew l-Alla aktar immedjati ġifieri is-suċċess, il-karriera, kumdità, sesswalità, ħajja radba. Għax daw l-Allat huma iktar fil-qrib u donnom jissodisfaw iktar lil min jaqdihom. Mentri l-Alla tagħna bħalma diġà għedna u Alla iktar siket u Alla li jinħass qiegħed il-bot u Alla li ma tantx jissodisfak bażikament. Ekku, din hija tentazzjoni li l-poplu kellu. Għalhekk jgħidu l-padres tal-Knisja li l-ħajja tagħna hija eżilju ġewwa l-Babilonja għax l-Allat tal-pagani ekku donnom iktar jissodisfaw minn Jahwe. Allura inti għandek ġlieda l-ħin kollu, jew tħalli l-kurrent iġorrok, li hu iktar faċli ovvjament, jew tittama li dal-waqt se jasal il-mument li inti terġa' tmur lura ġewwa l-art imweda. Iva eżis semmija jeħtieġ nagħmlu kuraġġ u nżommu sħiħ, għax jasal il-mument li inti dal-waqt se tmur lura lejn il-ġenna pajjiżek. Però tentazzjoni qiegħda dejjem hemm. Għax wara kollox, aħna dajfa. Imma Susanna edha tallimna ma nibżawx, għax warajna għanna blata soda. Għanna lil Kristu li se jkun hemm kull meta insejħulu. Jien illum se niqafaw eżis semmija jekk Alla jrid inkomplu fuq dan il-personaġġ Susanna fi programm ieħor għax qed hemm ħafna x'nitalmu. Ekku jiena sadattant insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Ħatini widen jitolbok bil-ħnina, teġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inti Alla tiegħek. U fik in-nittama, għax inti l-kien tiegħek. U ruħi bil-għaċċ.